Kolloċin sa sab l maratona ġbir ta' fondi biex il-Partit Nazjonalista jkompli mwassal il-messagġ tijaw b effettiv. effettif. F'kument il News, Michael Piccinino, segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista, wassal l-appell biex kullħat jipparteċipa fil-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazjonalista li sessir l-erba jum il-festa tal-Kunċizjoni. Michael Piccinino spiega għalix jeħtieġ l-ajnuna ta' kullħat biex il-messagġ tal-Partit Nazjonalista Ikompli jissaħħa. Really, Naturalment il-Partit Nazjonalista jiddependi mill-ġenerożità tal-partitavietija u dawk li jemnu il-pajiz għandu bżon il-bidla sabiex ikompli kompli opera u għallura, specialment issa li bessin li jelizjoni ġenerali u għu essenziali, illi dawk kolla li jemnu l-pajizna għandu bżon bidla għall-ħjar, jgħinu l-Partit Nazjonista, f'dan il-proġett għalli nkomplu u unkunu nistawun għastu l-messagġ taħna l-ħjar mod possibli. Roberto Runza li għamel parti mit tim organizzativ tal-maratona spiegħana l-hidma li saret biex intrama l-studio tal-maratona. Nħol u atmosfera waqt il-maratona biex jnissi għaraw jihdu pieċir fissala sala nkunu preparajna għal jom. Tanna r-novazzjoni ġdida minna siġra mammula mill-midrapiet u d-dawl biex toħla effett differenti niprofa xaġa ġdida dejjem għan id-dwek. Tkellimna u kol ma' l briffa illi fissrinna l involvement tal-ħaddima biex din il-maratona tkun wahda suċess. Bħala sijat, namlu ħafna sijat għonek, ġiġi għu jkonna noddu sijat, bispicċa askontaf, xintħalt u ma tafx. Jiviri, issa nishtiju u l-nies japprezzaw li nkunu għamilna u għax dik li t-għu pjeċir u tara donazzjoni id deħlin. mal l-melit ħagħa speċjali u għax t-na għat iktar ħaddimu għolla bħal speċi jgħamlu bieċa għallora ikuna atmosfera sabiħa. James Aronellu, Net News.